Il-Fondazzjoni Simon Schembri Blue Light mistennija tiftaħ l-ewwel dar tagħha dan biex tilqa' fih uffiċjali tal-forzi dixxiplinati u paramediċi li jweġġgħu waqt il-qadi ta' dmirijietom f'attività il-ħadd filgħodu organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi li rat il-parteċipazzjoni tal-forzi dixxiplinati f'pajjiżna, il-fundatur tal-Fondazzjoni, is-Surġent Simon Schembri, qal li fost l-għajnuna li se toffri dar Simon Schembri hemm dik psikoloġika u professjonali. Biex aħna nkun nistgħu nilqgħu il-min jiġi ferut jew iweġġa' fuq il-post tax-xogħol biex inkunu nistgħu ngħinu kemm lilu lill-ħaddiem u kemm anke jekk hemm bżonn il-familjari tiegħu u nilqgħuhom ġewwa d-dar tagħna. Sa mit-twaqqif tagħha il-Fondazzjoni kellha lan li tikkampanja għal skema ta' assigurazzjoni għal membri tal-forzi tal-ordni. Is-Surġent Schembri innota li din twettqet mill-Gvern tal-Ġurnata u l-pass li jmissqu li l-Fondazzjoni toffri għajnuna permezz ta' professjonisti fosthom psikosoċjali. Kull min iqalallu xi ħaġa jiġi għandna u aħna nistgħu ngħinuhom jekk mhux finanzjarjament għax dejjem ikun hemm jekk ikollhom bżonn xi ħaġa min-naħa tagħna psikoloġikalment. Intant l-attività tal-ħadd filgħodu f'Ħalsafi rat il-parteċipazzjoni ta' 10 entitajiet governattivi anke jekk il-Fondazzjoni Blue Light tinkorpora fija 5 entitajiet. Is-Sindku ta' Ħalsafi jew Ħammula qal li ġew mistiedni entitajiet oħra għax huma wkoll jagħtu semhom mal-ġid tas-soċjetà. Entitajiet oħra li jekkrosjaw fix-xogħol li jagħmlu l-entitajiet li huma affiljati mal-Blue Light fosthom id-Dwana, il-Cleansing Directorate u rajna nerġa' nsemmi dik il-maltempata illi kellek ħafna entitajiet oħra il-lesa li huma kollha law enforcers daw jenforzaw il-liġi huma nista' l-uniformi. Allura huwa tajjeb. Min attenta seta' jara x-xogħol li jagħmlu dawn l-entitajiet b'diversi stents informattivi iżda mhux biss. Kellna 3 shows mit-taqsimiet tal-klieb ta' dwana, tal-pulizija li għaddej propju bħalissa u tal-ħabs, kellna żwiemel tal-pulizija fejn it-tfal setgħu jirkbu fuq iż-żwiemel tal-pulizija. Kien tal-protezzjoni ċivili li taw demonstrations u għalmu n-nies kif jitfu n-nar f'każ li jkun hemm nar żgħir kif għandhom jagħmlu biex jikkontrollaw malajr. Barra minn hekk kellna tal-ambulanza illi għalmu n-nies kif jagħtu CPR u għalmu n-nies ukoll fuq il-choking meta wieħed jifgaf l-ikel x'manuvra għandu wieħed jagħmel biex ma jiġrux hekk. L-attività rat ukoll wirja statika tal-karozzi tal-pulizija u diversi attivitajiet ta' tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.